Il-budget għalkemm fihem xi miżuri li huma ta' fejda xorta waħda naqas milli jindirizza l-impatt tal-għolja tal-ħajja u l-isfidi li l-inflazzjoni ġib magħha dan għaliex is-soluzzjonijiet offruti huma biss għalissa u mhux għall-futur. Hekk sostniet l-Għaqda Volontarja Anti-Poverty Forum Malta fej qalet li għal-kemrat kif il-budget indirizza l-persuni biex isibu l-intellett u l-arfin tagħhom fl-impjiegi u l-professjoni naqas milli jindirizza kif dawk li m'għandhomx sena jew xogħol jistgħu jakkwistaw l-arfin. Il-forum talab biex il-gvern jibda jwettaq monitoraġġ tal-mod kif qed jolgħu l-prezzijiet tal-aktar prodotti bażiċi, talbu wkoll biex isir monitoraġġ ta' kif għandu jkun hemm għajxien diċenti u biex permezz ta' dan il-gvern immedjatament ikun jista' jimplementa miżuri biex itaffi dawn id-diffikultajiet. Il-forum ta' kontra l-faqar talab biex il-politika tindirizza diffikultajiet li hemm fil-housing soċjali u kif ukoll diffikultajiet soċjali oħra li sfortunatament qed iwasslu biex faxxa tas-soċjetà Maltija qed tbati il-faqar.